Għaddan stilef ħajtu tliet oħra jinsabu rikoferati fl-isptar Mater Dei fejn qed jingħataw il-kura meħtieġa wara li żewġ gruppi ta' 18 il-naddas kellhom bżonn l-għajnuna ta' diversi timijiet ta' salvataġġ. Dan wara li sabu ruħhom f'diffikultà l-ħabta tas-sija 20 ta' wara nofsinhar fiż-żona magħrufa bħala Tarosi fiċ-Ċirkewwa. Kollox jindika li kmieni wara nofsinhar l-addasa bdew jitolbu għall-għajnuna. 4 persuni irnexxielhom jitilgħu fuq l-art weħidhom filwaqt li kumplament kellhom jiġu salvati. Timijiet mediċi mill-Isptar Mater Dei marru fil-post biex jassistu lill-addasa qabel ittieħdu l-isptar għal kura meħtieġa. Minn dawk li ġew salvati, 4 irġiel kellhom jingħataw għajnuna immedjata minħabba l-kundizzjoni li kienu fiha. Mill-inqas persuna waħda ittellet mitlufa minn sensija u minkejja l-isforzi kollha tal-professjonisti mediċi li bdew jamministraw is-CPR fil-post il-persuna li huwa raġel tilef ħajtu ftit tal-ħin wara fl-Isptar Mater Dei. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Gabriella Lavella li ħatret inkjesta fil-waqt l-investigazzjoni tal-Pulizija għadha għaddejja. Intant, is-servizz tal-GoZo Channel kellu jitwaqqaf għal xi ħin kawża ta' dan l-inċident sakemm il-Pulizija ħarġet il-permess biex jitkomplew il-vjaġġi.